Il-Kungress Reġjonali f'Għawdex, jumejn ta' diskussjoni bit-tema Għawdex kif jixraq lil uliedna. Il-Kungress għandu lan li l-istrutturi tal-Partit Laburista f'Għawdex flimkien mad-deputati, kunsilliera u attivisti jfasslu l-politika reġjonali tal-Partit Laburista għal Għawdex. Dan il-jumejn il-Partit Laburista ser ikun Għawdex għall-Kungress. F'dan il-Kungress aħna ħanatu attenzjoni speċjali il-bżonnijiet ta' din il-gżira żgħira. Aħna nafu li hemm problemi kbar u nħossu li bħala partit għandna ikonna l-membri tagħna li jipparteċipaw fl-idejat ħalli nkunu nistgħu nagħmlu proposti li wieħed jista' iwettaqhom. Nemmnu li Għawdex minħabba d-doppja insulirità tagħha għandha bżonn aktar għajnuna u f'dan il-Kungress se nużaw l-għodda kollha possibbli biex nippruvaw insibu soluzzjonijiet. F'dan il-Kungress il-Partit Laburista se jindirizza diversi temi li bħalissa qed joħolqu tħassib fost l-Għawċin, ewlenin fosthom in-nuqqas ta' xogħol f'Għawdex stess. Se tkun diskussa wkoll il-ħtieġa ta' investiment akbar b'risq iż-żgħażagħ Għawċin u titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-Għawċin. Il-Partit Laburista se jwassal il-messaġġ li lil Għawdex tixraqlu tmexxija aħjar.